dan il-programm qed jitwassal lilkom b'inizjattiva tal-Parlament Ewropew. Nsellim lekun il-qakal l-aħħar żewġ programmi tas-sensiela l-Ewropej. Bħalma nagħmlu fil-bidu ta' kull ġimgħa, illum ser niddedikaw il-programm tagħna sabiex nagħtu ħars għalejn l-aħbarijiet u l-iżviluppi ewlenin li seħħew fl-istituzzjonijiet Ewropej f'dawn l-aħħar jiem. Nibdew il-programm b'ħars għalejn inizjattiva ġdida tal-Ombudsman Ewropew. Dinja gwida interattiva fejn iċ-ċittadin Ewropew jista' jsib l-aħjar mod ta' kif jista' jindirizza x'ilment li għandu dwar xi istituzzjoni Ewropea. Segwi dan is-servizz għad-dettalji dwar din l-inizjattiva u dwar kif int tista' tuża s-servizz tal-Ombudsman b'mod aktar effettiv. L-Ombudsman tal-Unjoni Ewropea, Nikiforos Diamanturos, ippreżenta inizjattiva ġdida bilan li joffri gwida liċ-ċittadini Ewropej dwar l-aħjar mod ta' kif għandhom jippreżentaw l-ilmenti tagħhom dwar l-istituzzjonijiet Ewropej. Din il-gwida elettronika tinsab fuq is-sit ombudsman.europa.eu u tipprovdi informazzjoni rilevanti għall-aqdiet non-governattivi, kumpaniji, ċittadini u organizzazzjonijiet ta' natura differenti. Minn duttellat fuq is-sit elettroniku, din il-gwida elettronika diġa ġiet ikkonsultata minn aktar minn 5,000 persuna. L-Ombudsman spjega li dan kien pass bżonn już minħabba l-ammont kbir tal-menti illi jirċievi u li ma jaqgħux taħt il-kompetenza tal-istituzzjoni li jmexxi. U qal li ħafna mill-ilmenti li jirċievi jistgħu jiġu solvuti malajr li kieku ċittadini jibatuhom lill-organizzazzjonijiet relevanti. Iżda permezz ta' din il-gwida elettronika, kulħadd se jkollu l-opportunità jiskopri l-aħjar mezz sabiex jipproċessa l-ilment tiegħu malajr kemm jista' jkun. Naddu issa t-tieni servizz tal-lum. Dan l-aħħar ġie deċiż li tfal taħt 12-il sena mhux ser ikunu obbligati li jagħtu l-fingerprints tagħhom għal viżas biometriċi. Minħabba l-fatt li l-istudji xjentifiċi juru li hemm ċans li l-fingerprints tagħna jinbidlu xi ftit sakemm insiru adulti. Segwi dan is-servizz. Il-Kummissjoni Ewropea ħabbret illi tfal taħt 12-il sena mhux se jkunu obbligati jipprovdu l-fingerprints tagħhom għal fuq il-passaporti jew il-viżas biometriċi. Dan għaliex studju xjentifiku wera illi l-forma tal-fingerprints ta' tfal tista' tinbidel meta jikbru. U għalhekk dan mhuwiex mezz sigur biżejjed għall-iskopijiet ta' identifikazzjoni għal tfal taħt 12-il sena. Il-viżas biometriċi jiffurmaw parti mill-Visa Information System illi għandha lan li tiffaċilita l-proċess tal-għodja tal-viżas billi toħloq sistema fejn il-proċess tal-għodja tal-viżas u l-aspetti differenti tal-viża stess ikunu identiċi madwar is-27 stat membru. Barra minn hekk, l-użu tal-viżas biometriċi joffri sistema ta' verifikazzjoni korretta ta' min jippreżenta l-viża u l-passaport tiegħu u jnaqqas l-identifikazzjoni falsa. Fl-aħħar servizz li għandna mħejja likom naraw kif il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea li bħalissa qiegħda f'idejn ir-Repubblika Ċeka għadha kif laħqet ftehim dwar il-koordinazzjoni tas-sigurtà soċjali madwar l-istati membri tal-Unjoni Ewropea. Id-dettalji fis-servizz. Ċittadini Ewropej li qed jgħixu jew jaħdmu fi-stat membru tal-Unjoni Ewropea li mhuwiex il-pajjiż ta' twelidhom fil-futur qrib se jibberifikaw minn sistema ta' sigurtà soċjali aktar sempliċi u aktar effettiva. Dan se jkun possibbli permezz ta' regoli ġodda illi qablu fuqhom il-Presidenza Ċeka u l-Parlament Ewropew ftit tal-jiem ilu. Skont Jana Rejnizova li hija deputat tab ta' rappreżentanza permanenti ta' Repubblika Ċeka għall-Unjoni Ewropea, dan il-qbil se jsaħħaħ iċ-ċittadin Ewropew jissimplifika r-regoli marbuta mas-sigurtà soċjali u anke jneħħi element ta' xkiel li huwa diskriminatorju. Dan l-iżvilupp interessanti seħħ riżultat ta' snin twal ta' diskussjoni u kompromessi bejn l-istituzzjonijiet Ewropej u l-istati membri.
Issa fadal biss li dan il-qbil jiġi konfermat formalment mill-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali u l-Impjiegi tal-Parlament Ewropew. Wara dan il-pass, il-Kunsil tal-Unjoni Ewropea jista' jadotta regoli ġodda formalment. Dan id-dokument jiddeskrivi wkoll kif l-iskambju ta' informazzjoni rilevanti għandu jsir bejn l-Istati membri b'mod effiċjenti u trasparenti sabiex anke l-applikazzjonijiet għall-benefiċċji soċjali ikunu jistgħu jiġu ċċekkjati b'mod effettiv. Riżultat ta' dan il-qbil, iċ-ċittadini Ewropej se jibbenefikaw minn titjib fis-sistema tal-pagamenti li jirċievu anke meta jkunu barra minn pajjiżhom. Bla dubju, l-am prinċipali tal-leġiżlazzjoni ġdida u li tiffaċili tal-moviment ħieles tal-persuni madwar l-Unjoni Ewropea. Għadek kif segwejt l-aħħar ġabra ta' aħbarijiet li ser inwaslulkom permezz ta' dan il-programm. Iżda tinsiex li jekk trid titgħallem aktar dwar l-Unjoni Ewropea, tista' tagħmel kuntatt mal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew fuq in-numru tat-telefon 21-23-5075 jew tista' tibgħat email fuq epvalletta@europarl.europa.eu. Infakrek li ftit ta' xhur oħra inti bħala ċittadin tal-Unjoni Ewropea ser tingħata l-opportunità li tivvota fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li se jsiru fis-6 ta' Ġunju. Għalhekk żommru hekk aġġornat ma' dak li qed jiġri fuq livell Ewropew biex il-vot tiegħek ikun wieħed infurmat. Nixtieq nirringrazzja l-sponsors tiegħi li huma Kukaj ta' The Warehouse ta' Sliema l-Ħwejjeġ, lill-Franċeska Rizzo għall-makeup u lill-Roberta minn Shine on Hair Studio għall-xari. L-Ewropew huwa kofinanzjat mill-Parlament Ewropew u jxandar qabel l-aħbarijiet ta' 8:15 b'repetizzjoni wara l-aħbarijiet tal-11 ta' filgħaxija u b'repetizzjoni oħra fis-6 u nofs ta' filgħodu. Nara kada għall-aħħar programm tal-Ewropej. Wassal lilkom b'inizjattiva tal-Parlament Ewropew.